Bel ħanaqraw l-episodju li jmiss fil-Vanġelu ta' Mattew, episodju didattiku ħafna minnu ħanitalmu ħafna għaliex hawnhekk għandna lil Ġesu, il-Mastru Evanġelista, l-aħjar wieħed li kapaċi jilħaq l-irwieħ kif qed jitratta ma' wieħed li saqsih kif jista' jsalva. U wara, resaq wieħed lejhu qal għallim li ma ħaġa tajba jmissni nagħmel sabiex ikolli l-ħajja eterna. U qallu, għaliex tistaqsi lili dwar x'inhu tajjeb? Hemm wieħed biss li tajjeb. Imma jekk trid tidħol fil-ħajja, ħares il-kmandamenti. Qallu, liema? U Ġesu qal toqtolx, tikkommettix adulterju, tisraqx, tixhidx fals, onora il-missiera kull ommok u ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Il-ġuvnot qallu dawn kollha żammejthom. X'għad jonqosni? Ġesu qallu jekk trid tkun perfett, mur bih il-possedimenti tiegħek u għati lill-foqra u jkollok teżor fis-smawiet u ejja segwini. Imma malli l-ġuvnot sema tad-diskors telaq mnikket għax kien wieħed li kellu ħafna proprjetajiet. Amen. ġrat lili u tiġri lilkom ukoll kemm il-darba ġili nassumu xi ħaġa li hija vera, però baċċin investigawha ngħidu xi żball kelli. U kif niġu f'din id-dinja mweldin minn ġu fuqna, kollha kemm aħna ta' kull nazzjonalità ta' kull żmien nassumu aktar ma nikbru u aktar ma nitfarfru u nibdew nużaw l-intelligenza naturali tagħna li nistgħu insalvaw billi ngħixu tajjeb. Jekk tgħix tajjeb u tinstema' loġika, tinstema' naturali, tinstema' tagħmel is-sens fl-aħħar mill-aħħar. Tinstema' tagħmel sens perfett u dan il-ġuvnot illi bl-inizjattiva tiegħu resaq fuq Ġesu u jistaqsih mistoqsija diretta, mistoqsija importantissima, liema ħaġa tajba imissni nagħmel sabiex ikolli l-ħajja eterna. Qegħdin taraw l-iżbal tiegħu qed jassumi illi biex ikollu l-ħajja eterna jeħtieġ jagħmel xi ħaġa. Diġà kien qed jagħmel l-isforz tiegħu, però apparentament fil-kuxjenza tiegħu kien qed tgħidu li hemm bżonn tagħmel iżjed. L-idea ta' dar-raġel hija illi l-emil uman, l-emil tagħna nfusna, finalment wassalna biex niksbu l-wirt etern. Ġifieri il-ftit opri tajba li nagħmlu matul omorna bihom ikun jistħoqilna li Alla jilqana fil-glorja u fil-preżenza tiegħu għal tul l-eternità. Bliema redikolaġni naslu għaddi konklużjoni. Imma infatti in-nies hekk huma. Din hija l-pożizzjoni ħansejħula default ta' kull bniedem naturali. Il-bniedem li huwa nieqes mill-grazzja t'Alla, illi m'għandux id-dawl tal-Ispiritu Santu, jassumi illi jekk jgħix tajjeb għandu jsalva. Hija assunzjoni qattiela u traġika. Darba il-Lut mhux dar raġel biss, imma l-Lut bħala folla darba l-Ġesu saqsewh. X'għandna nagħmlu? Kull darba, x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-emejjel t'Alla? U dakinhar Ġesu qatalhom iż-żarda, għamilhom ċarissima bil qalilhom dan huwa l-emil t'Alla. Li intom temmnu f'dak li batu. Għalilhom mhux li tagħmlu intom li temmnu. Mu meta temmen f'Ġesu il-Messija ifisser li inti ma tagħmel xejn. Għax il-fidi tfisser li jiena ċedejt, jiena irriżenjajt mill-ħila tiegħi nnifsi u minflok se nħares lejn is-Salvatur lejn ħadd ieħor. Dan huwa l-emil t'Alla illi intom temmnu f'dak illi bat hu. Daż-żagħżugħ infatti matul din il-diskursata li kellu ma' Ġesu semmi l-kisbiet tiegħu, s-suċċessi morali tiegħu, da kollu jindika
illi il-perspettiva reliġjuża tiegħu kienet imsejsa fuq it-tjieba u moralità. Din hija reliġjon tal-massa kbira tan-nies niltaqgħu magħhom aħna konna jien innifsi hekk kont jiena. Dejjem kienu jtambru li frasi, għamel it-tajjeb, evita l-ħażin u dik hija l-modija tas-salvazzjoni. Din il-tali fema żbaljata Ġesu hawnhekk ifittex illi jikkorreġija. Il-mistoqsija taż-żagħżugħ liema ħaġa tajba jmissni nagħmel biex ikolli l-ħajja eterna. Iva, kien jaf illi hemm din il-barka speċjali. Imsejja il-ħajja eterna. Jew illi Alla idaħlek fis-saltna tiegħu. Jew illi s-salva. Kollu huma espressjonijiet bibliċi li jindikawna l-istess ħaġa. Kif nista' jiena nidħol f'relazzjoni ħajja mal-Alla. L-ħajja eterna hija wisq aktar minn eżistenza għal dejjem. Anke id-demonji, anke n-nies mitlufa fl-infern se jibqgħu jeżistu għal dejjem. Ma jfissirx li għandhom il-ħajja eterna. Il-ħajja eterna hija kwalità ogħla u differenti u titgawda f'relazzjoni ta' mħabba mal-ħalliq tagħna. Ma' Alla Trinità hija ħajja ta' bilħaq li ma tintemx, però hija ħajja ta' kwalità. Ġesu darba qal din hija l-ħajja eterna. Ħajdilna eżattament x'inhi. Illi jarfu lilek Alla waħdek veru ma waqafx hemm. Għax ħafna nies jaħsbu li nippruvaw noġbu lil Alla, nippruvaw nosservaw l-kmandamenti tiegħu, ma waqafx hemm. Jarfu lilek Alla waħdek veru u lil Ġesu Kristu li intibat. L-ħajja eterna tinkiseb bil-medjazzjoni ta' Ġesu Kristu bil-ħidma redentiva tiegħu fuq is-salib. U din il-ħajja tingħatalna mhux nimmeritawha. U ingawduha permezz tal-fidi u mhux bħala riżultat tal-emejjel tajba jew tal-moralità tagħna. Hija tinkiseb biss bil-fidi, jien fiduċja sempliċi nafda fis-sit Ġesu Kristu, l-uniku sultan u salvatur tal-bnedmin. Alla bħalma Mosè olla s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ ukoll jitolla bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ma jintilifx, imma jkollu l-ħajja eterna x'għallek ħabb id-dinja li taliba waħdini tiegħu biex kull min jemmen fih. Kull min jistrieħ fuqu, kull min jitalim jiddependi fuqu, mhux fuq innifsi, fuqu ma jintilifx imma jkollu l-ħajja eterna. Il-ħajja eterna Ġesu qal jien nagħtiha, mhux int timmerita jew tiksibha. Jien nagħtihom il-ħajja eterna u ma jintilfu qatt u lanqas ħadd ma jista' jaħtafhom minit missieri. Il-ħajja eterna hija l-ogħla barka li aħna nistgħu nirċivuha minn dak il-mument li aħna nduru lejn Kristu u nsibu fih it-tama kollha tagħna. Din hija testimonjanza jgħidilna Ġwanni li Alla tagħna l-ħajja eterna u din il-ħajja hi fibnu. Mhux fiha nnifsi, mhux fil-għamel jien, din il-ħajja hija fibnu Ġesu. Min għandu liben għandu l-ħajja, min m'għandux lil-bin Alla m'għandux il-ħajja. Ktibtilkom dal-ħwejjeġ lilkom li temnu fl-isem ta' bin Alla sabiex tkunu tafu li għandkom il-ħajja ta' dejjem. U iva, huwa l-privileġġ tal-nies li Alla nefaħ din il-ħajja ġdida fihom fl-għaqda tagħhom ma' Ġesu Kristu li jkunu jafu li għandhom il-ħajja eterna. Ġwanni jispiċċa l-ittra tiegħu billi jgħid li aħna nafu li bin Alla ġie u tagħna l-fema sabiex ikunu nafu l-veru u aħna fil-veru fibnu Ġesu Kristu. Dan u Alla l-veru u l-ħajja eterna. Jiġifieri ftit kliem il-ħajja eterna jfisser li jkollok lil Ġesu. Li inti tinsab fil-għaqda miegħu. Ġesu darba qal tassew ngħidilkom mi jisma' kliemi u jemmen f'dak li batni għandu l-ħajja eterna u ma jiġix għal kundanna. Iżda jkun għadda mill-mewt għal ħajja.
ikun ġara da trasferiment minn għada ta' separazzjoni minn Alla għal xirka u komunjoni ma' Alla. Min għandu l-ħajja eterna huwa ħaj għal Alla. Rumani 6 jgħidilna li bir-raġun għandna nikkonsidraw lil nfusna mejtin tas-sew għad-dnub imma ħajjin għal Alla f'Ġesu Kristu ibnu. Pawlu għandu dak il-dikjarazzjoni famuża u tremenda fejn jgħid jiena msallab ma' Kristu. Hawnhi. Jiena msallab ma' Kristu. Madankollu jien ngħix. Ma mhux jien. Ma' Kristu li jgħix fija. U l-ħajja li ngħix issa ngħixha bil-fidi f'bin Alla. L-ħajja Kristjana nistgħu niddeskrivuha fidi f'bin Alla. L-ħabni u ta' lilu nnifsu għalija. Ġifieri da żagħżugħ meta saqsih x'għandi nagħmel biex ikolli l-ħajja eterna. Forsi ma kienx qiegħed jimmaġina dan l-ħwejjeġ li qed ngħidilkom jiena. Però kien sema bija l-ħajja eterna, il-mistoqsija tiegħu li ma ħaġa tajba imissni nagħmel turi li t-teoloġija tiegħu, it-tagħlim tiegħu dwar Alla huwa mgerfex. Huwa barbuljata sħiħa. Però għall-inqas jagħmel ħaġa waħda tajba. Imur għand Ġesu u jistaqsi l-aħjar wieħed li jista' jsaqsi. Ma marx għand xi rabbi ieħor, ma mar imkien ħlief għand dak li huwa l-aktar kwalifikat biex jiggwidah. Għand dak li deskriva l-nifsu bħala jienu għal-ħajja. Jienu għal-qawminu l-ħajja. Mi jemmen fija volja jmut jerġa' jgħix u min jgħix u jemmen fija ma jmut qatt. Iġbi iż-żagħżugħ għall-inqas il-fatt li mar saqsi lil Ġesu għamel aħjar ħaġa. Ġesu immedjatament jikkoreġih. Araw da xejn l-approach ta' Ġesu kultant sorprendenti. Għaliex tistaqsi lili dwar x'inhu tajjeb? Hemm wieħed biss li hu tajjeb. Mek trid tidħol fil-ħajja ħars il-kmandamenti. Tippretendu intom li kieku da żagħżugħ saqsa lilek. Kont twieġbu kif wieġbu Ġesu? Ma naħsibx. Ma naħsibx. U għabek juri d-difett serju fl-evanġeliżmu tagħna. Illi hemm il-passi u flok ma nibdew mill-ewwel pass, nibdew mir-raba' pass. Ġesu beda mill-bidu billi ikkorreġilu l-ewwel nett il-fehma żbaljata tiegħu dwar Alla. Dwar Alla. Wieħed biss li hu tajjeb, Ġesu ma rridx jgħid daqshekk li hu mhux tajjeb, hu nnifsu mhux tajjeb. Ma irrid juri, irrid iġiel lil dan iż-żagħżugħ jirrealizza li inti ġejt għandi u jidirlek li inti kapaċi, inti diġà tajjeb u kapaċi tagħmel aktar tjieba biex timmerita l-ħajja ta' dejjem. Però wieħed biss hemm li hu tajjeb. Ebda sempliċi bniedem mhuwa tajjeb. Ma kienx xira għal dar raġel illi jindirizza lil Ġesu skont kif naqraw f'Mark. Għallim tajjeb. Palli kieku jien tajjeb u inti għallim tajjeb, nista' jkun id-diskursata bejnietna fuq bażi ugwali. Imma le, Ġesu jgħidlu illi Alla waħdu huwa assolutament tajjeb. Ir-raġel hekk seta' jirrealizza li l-kondotta etika tiegħu l-imġiba tiegħu ma kienet qatt se tagħmlu tajjeb. U allura mhuwiex kapaċi jaqla b'emilu il-ħajja eterna. Meta wieħed jifhem li t-tjieba infinita tal-Alla iqaf daqsxejn u għid kemm hu tajjeb Alla. U jien nikkompara miegħu. Tibda. Tibda. U frattant naħsbu li u le daqsxejn sforz ieħor. Daqsxejn sforz ieħor u naslu. Meta tifhem it-tjieba infinita tal-Alla tiskopri li l-emejjel tiegħek, l-emejjel umani, impossibbli li jimmeritaw il-ħajja eterna.
Impossibbli. Għaliex? Għax ma it-taparsi tajjeb li qed tagħmel ukoll dak li huwa sfaċċatament ħażin vera. U dinha nistgħu ngħidu li hija l-istorja ta' Sisifu, leġġenda Griega antika, fejn tgħid li dana Sisifu l-Allat ikkundannawh biex igerbeb ġebla lejn il-quċċata tal-muntanja. Tajjeb, u jirnexxielu kull darba malli jasal dil-ġebla tarġa' tiżloqlu għal isfel u jkollu jerġa' jibda. Ma jasal qatt. Wa ċirku fizzjuż il-bniedem bit-tajjeb tiegħu qatt ma jista' jelimina il-ħażen tiegħu. U frattant aħna l-bnedmin naħsbu li b'xi mod nistgħu nraqqaw il-pannu bil-qaraħmar kif ngħidu bil-Malti. Aħna ma nikkomparawx mal-Alla, mat-tjieba tal-Alla. Hemm wieħed biss li hu tajjeb. Wieħed biss li tajjeb. Taħseb ħatasab bit-tjieba tiegħek. Ġesu hawnhekk irid isammar żewġ punti. Alla waħdu huwa assolutament tajjeb, huwa assolutament qaddis u bla difett li lien mill-fehma umana. U t-tieni punt illi aħna l-bnedmin totalment depravati. Ġifieri aħna ninsabu imnizza, ħatja u kundannabbli wis aktar milli naħsbu jew nimmaġinaw. Wis aktar. Aħna dejjem nagħtu l-benefiċċju tad-dubju lil nfusna, dejjem naħsbu li aħna ħaddieħor ħażin. Imma jien dak kien id-difett l-aktar serju taż-żagħżugħ illi saba bitqila biex jammetti il-fallimenti spiritwali tiegħu. Ma kienx qed jara r-realtà kif inhi. U għalhekk Ġesu bħalli kieku rrid iredu. Rrid iġielu jirrealizza illi għalkemm taħseb li inti tajjeb u trid iżżid mat-tjieba tiegħek. Ġesu qalu għalfejn tistaqsi lili. Wieħed tajjeb. Jekk trid tidħol fil-ħajja, ħares il-kmandamenti. Ħares il-kmandamenti. U Ġesu infatti meta qallu liema kmandamenti għaliex kien hemm miet ta' kmandamenti fil-liġi ta' Mosè. Liema. Tista' tini sample u Ġesu qallu pereżempju toqtolx, tikkommettix adulteru, tisraqx, tixidx fals, onora l-missieru kull ommok u ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Filli kwotalu xi wħud minnhom Ġesu ma kienx qed jissuġġerilu li kapaċi jsalva bihom, ovvjament. Il għaliex kieku ried ifisser hekk, allura Ġesu qed jikkontradixxi lilu nnifsu f'partijiet oħra tat-tagħlim tiegħu. Plus ukoll qed jinnega t-tagħlim kollu tal-Bibja. Le, Ġesu hawnhekk ried jurih illi bil-kmandamenti u kwotalu hawnhekk kemm? 5? 6? Sample żgħir. Ried jurih illi lanqas dawn ma osservajt perfettament, konsistentament mill-tnissil tiegħek f'ġuf ommok sissa. Aħseb wara l-kmandamenti għandhom x'jaqsmu direttament mal-Alla. Fosthom l-ikbar wieħed ħobb il-mulera tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha, b'moħħok kollu. Ġesu rriedu li xtaq li dan iż-żagħżugħ minn fuq bih innifsu. Illi jaħseb illi jista' jimmaniġġja id-destin tiegħu faċilment. Rridu jirrealizza dak li Mosè għalilhom mill-antik. Misħut kull min ma jibqax iżomm sħiħ ma' kull ħaġa tal-liġi biex josserva. Da żagħżugħ ħaseb li huwa imbierek, troppija tajba, dejjem għamel l-almu tiegħu. U Ġesu rid jgħidu li jekk imqar ksirt wieħed, xellift subak ma' wieħed, inti misħut. Misħut kull Galatin 3:10, misħut kull min ma jibqax iżomm sħiħ ma' kull ħaġa tal-liġi sabiex jagħmel. Mela Ġesu għalfejn kwotalu dawn il-kmandamenti appuntu biex iġibu wiċċ mal-qagħda mid-dimba tiegħu nnifsu. Għaliex il-liġi isservina qisha mera. Tittawal fiha u tinduna il-ħmieġ morali tiegħek. Tibda tinduna kemm inti ma osservajt ebda wieħed mill-kmandamenti. Ebda wieħed.
Ġesu rid jaqtalna jisna minna nfusna biex imbagħad it-tama tagħna indawru għalejh. Rumani 3 vers 19 jgħidilna: issa nafu illi kull ma tgħid il-liġi tgħidu l dawk taħt il-liġi, bħalma kien taż-żagħżugħ tajjeb illi kien qed jippretendi illi bit-tjieba u bl-ubbidjenza tiegħu se jasal. Tgħidu l dawk taħt il-liġi sabiex kull fom jingħalaq u d-dinja kollha tinżamm responsabbli quddiem Alla għax bl-opri tal-liġi ebda bniedem mhux se jkun ġustifikat qudiemu. Ebda bniedem tista' mhux għamilt l-almu tiegħek u tista' mhux tmur tagħmel l-aħjar sforzi tiegħek. Għaliex? Għax permezz tal-liġi jiġina t-tarif tad-dnub. Il-liġi turik, tesponi, tikxef id-dnub tiegħek. Il-liġi hija imbirka f'dan is-sens illi tqabbadna l-għaġġ għal dak is-Salvatur qal jiena natik ilma illi jsir fik għajn ta' ilma ġieri għal ħajta dejjem. Il-liġi tgħidlek jien ma nistax insalvak, però nafant min nista' nibgħatek. Għan Ġesu, is-Salvatur. Irridu nagħmlu distinzjoni bejn il-liġi u l-Vanġelu. Il-Kattoliċi ħasra iħalduhom flimkien u jgefxuhom flimkien. U għandna ħabta wkoll aħna. Irridu nżommu l-liġi u l-Vanġelu distinti minn xulxin. Distinti minn xulxin. Il-liġi hija l-preparazzjoni għall-Vanġelu. Mingħajra ma nħossux il-bżonn tal-Vanġelu. Ma nħossux il-bżonn. Qabel allura ma wrieħ it-triq għall-ħajja, Ġesu rrid jimpressjona liż-żagħżugħ bl-istandard għoli. Standard għoli immensament illi Alla jiddomanda minna. Ħobb lill-molar tiegħek b'qalbek kollha b'ruħek kollha liema persuna f'sensija tista' tgħid illi imqar bdiet biex tosserva dak mandament. Maħluqin biex nħobbu lil Alla u frattant maħniex nħobbuh. Il-liġi allura tikxef il-ħtija tagħna. U turina wkoll kemm hija xi ħaġa futili, hija xi ħaġa bla sens, hija xi ħaġa assurda illi tipprova tfittex issalva bil-mertu tiegħek. X'mertu għandek? Ġesu qal imqar meta tkunu għamiltu d-dmir kollu tagħkom, għajdu biss aħna servi indenji. Għamilna biss dak li kien rikjest minna. Qatt ma jista' jkollna liċken u hija ta' mertu quddiem Alla. Qatt. Ġesu ried iġielu lil taż-żagħżugħ u lilna wkoll illi l-ħajja eterna hija għotja. Għotja mill-ħnina ta' Alla. Ħares lejn innifsek u għajt għalfejn Kristjan illum. Għalfejn għandi l-ħajja ta' dejjem. X'ra Alla fija Alla ma ra xejn fik li f'ħasen. U appuntu għalhekk ħenna għalik. Ebda ħaġa tajba li għamilt jien il-ħlas tad-dnub u għall-mewt. U dak li ħaqna nirċievu. Il-ħlas tad-dnub u għall-mewt, il-paga li tagħtik id-dnub hija l-mewt. Separazzjoni eterna minn Alla. Imma lotja b'xejn Alla hija l-ħajja ta' dejjem permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Rumani 6 vers 23. Iż-żagħżugħ messu irrealizza kemm kienet xi ħaġa impossibbli illi isalva bil-liġi. Però hija xi ħaġa ta' niket wisq fejn iż-żagħżugħ wieġbu qallu dawn kollha żammejthom. X'għad jonqosni? Hekk bħal kieku dak tal-babies. Dawk jiena nafu nidnaf bihom, dak kollha żammejthom. Ja ħasra. Xi traċedja. Meta għandek hawnhekk raġel reliġjuż, raġel illi għandu rieda tajba, infatti mar biex jistaqsi u jinvestiga però mhux qiegħed jirrealizza xi ħaġa mill-aktar ofja.
bil-ħila tagħna ma naslux. Mimli bil-konfidenza fih innifsu, ekku għal-bniedem naturali. Konfidenti fih innifsu. Però għandu vista spirituali mċajpra, anzi ħanajt għami, tant li ma jarax l-ovju. Ftakart darba kont għadni żagħżugħ u tħalt f'konverzazzjoni wieħed patri u tgħid ngħidlu bil-kelma tajba li s-salvazzjoni hija għotja mingħand Alla. Hija favur mingħand Alla. U għalli allura jien tħall patri għal xejn u tiċċoqqa li liebes kien fawissu. Bl-għaraq nieżel miegħu. Għalli liebes għal xejn tiċċoqqa. Ja ħasra. Hemmhekk huwa l-bniedem. Għami u ma jarax l-ovju. Ma jarax l-ovju. Sawl ta' Tarsu wkoll hekk kien. Sawl jagħtina lista twila tal-vantaġġi li kellu minn tribu Benjamin, ċirkonċis fit-8 jum, lud bin il-lud. U għal inkwantu l-osservanza tal-liġi, sema għadin, kont blaħtija jgħid. Kont blaħtija. Kont blaħtija meta kont mur, tikkaċċja, nies oħra, tarrestom u tixħidhom il-ħabs u toqtolhom. Kont blaħtija meta kont inġurjus u insolenti lejn bin Alla. Kont blaħtija meta, infatti, u mbagħad jammetti fir-Rumani 7, meta kien rejb f'qalbu, kien rejb. Ovvjament quddiem in-nies kien miżmum bħala l-krema tal-fost il-lud, bħala champion. Il-bniedem naturali ma jarax l-ovju. Ma jarax l-ovju. Dawn kollha żammejthom, xagħat jonqosni. Isa l-kuxjenza kienet qiegħda qed nikżu u tajt imma hemm xi ħaġa oħra, Ġesu għalhekk qallu b'dawn il-kmandamenti qishom sewwa. Ħallihom jaqarbluk. Eżamina li kien nifsek qudiemhom u wara illi int bħal bqija tal-bnedmin avversiv kontra Alla għadu tiegħu fi ħsibietek blobri ħżiena tiegħek. Pawl hekk iddeskrivi lil kulħadd fil-Kolossin 1 vers 21. Kull wieħed waħda minna xi darba oħra konna edewwa ta' Alla. Maħrubin minnu, ma rridux nafu bih u iva noboduh. Noboduh. Bil-ftaħira tiegħu, għax dan huwa ftaħir, ma kollha żammejthom. Bil-ftaħira tiegħu iż-żagħżugħ juri għama spiritwali traġika, stajjel illi jobda. Mentri fil-fatt kien idolatra. Ma nfissirx li kellu l-istatwetti fin-niċex id-dar, żgur ma kellux. Kien ludi. Però kien idolatra. Kien qim li nnifsu għax jikkonsidru nnifsu bħala tajjeb, meta ma kienx. U kif naraw aktar tard kien iqim il-possedimenti tiegħu il-ġid kbir li kellu. Ma kienx lest li jtilqu. L-opri tajba definittivament u ċertament ma jaqalawniex il-ħajja eterna. L-ewwel trid tagħmel is-siġra tajba biex tagħtik il-frott tajjeb. Siġra ħażina ma tistax tagħtik il-frott tajjeb u siġra tajba ma tistax tagħtik frott ħażin. L-ewwel trid tagħmel siġra tajba, għalhekk Bibbja tkellem dwar it-twelid mill-ġdid. Alla jrid jonfoħ nifs ta' ħajja ġdida fina. Alla jrid jagħmilna tajbin qabel ma nibdew nagħmlu tajjeb. Is-salvazzjoni hija għotja, ħanarġa' ninsisti. Hija għotja skont il-grazzja divina nirċevuha biss bil-fidi. Bil-fidi. Mhux għax nitamdu, mhux għax ngħidu xi talba. Nirċevuha bil-fidi, billi il-ħasa ta' ruħna ndawru lejn Ġesu u naraw fih salvatur adekwat, salvatur kwalifikat li jaqlana mill-kundanna tad-dnub, mill-ħtija tad-dnub, mill-prattika tad-dnub u finalment ukoll mill-preżenza tad-dnub. Salvatur
li kapaċi jisalva għal kollox il-dawk li permezz tiegħu jersqu lejn Alla. X'serħan insibu? Għamin jiena mullura sa ħafna snin u meta bdejt naqra fl-iskrittura affarijiet li qabel kienu żelquli jew ma tajtx kasom jew qatt mal-momli. Għax bil-grazzja intom salvati permezz tal-fidi. U da mhux minnkom infuskom. Mhux bil-ħija tagħkom. Hija għotja tal-Alla, mhux mill-opri biex ħadd ma jiftaħar. Mhux mill-opri. Pawlu jerġa' itenni l-istess messaġġ qisu qatt ma kien xeban illi jirrepeti l-istess Vanġelu f'kull okkażjoni illi seta' jkollu. Jikteb ittra u ma jistax ma jdaħħalx il-Vanġelu. Titu 3, vers 4, illi jgħidilna li deret il-bontà, deret it-tieba tal-Alla s-Salvatur tagħna. U salvana mhux minħabba l-opri li konna għamilna fil-ġustizzja, imma skont il-ħnina tiegħu. Skont il-ħnina tiegħu. Sabiex ġustifikati bil-grazzja tiegħu u favur mingħand Alla. Alla jgħodna ġusti bil-merti ta' Ibnu Ġesu. Insiru errieta skont it-tama tal-ħajja eterna. Ma forsi tgħidli ma żgur Alla jridna nagħmlu opri tajba. Żgur jridna nobdu, żgur, mela. M'għandix dubju. L-ewwel isalvak, l-ewwel jagħmlek ħaj, imbagħad tgħix ħajja imġedda fih. Infatti Pawlu jkompli jgħid il-Titu illi fuq dan il-ħwejjeġ irridek tinsisti sabiex dawk li jemmnu f'Alla jieħdu ssieb jingaġġaw fl-opri tajba. Temmel l-Evanġelju qed taf Ġesu Kristu issa hu ħsieb mela għandek il-privileġġ bħala siġra tajba li tagħmel frott tajjeb u tagħmel frott bl-abbundanza. L-istess ħaġa fl-Efesin 2 li għadni kif kwotajtilkom. Salvazzjoni mhux mill-opri biex ħadd ma jiftaħar, ikompli jgħid għax aħna xogħol tiegħu. Maħluqin fi Kristu Ġesu għall-opri tajba. Tgħid mela jien qed nagħmel xi ħaġa, iva, opri tajba illi Alla ħejjihom minn qabel biex aħna nimxu fihom. Anke tajjeb li nagħmlu. Alla jagħtihulna biex nagħmluh. Alla jagħtihulna biex nagħmluh. Ġesu jkompli fit-trattament tiegħu ma' dan il-żagħżugħ, imqarraq, żagħżugħ delus bih innifsu. U x'in jgħidlu illi dawn kollha żammejthom x'għad jonqosni. Ġesu ħataf l-opportunità. U qallu jekk trid tkun perfett. Ok, qed tinsisti li trid iżjed, jekk tkun perfett. Mur, bih il-possedimenti tiegħek. Għamil l-eliqi u l-villeġġaturi u d-dar u l-ħmir u l-ġmla li għandek. Bih kollox. Għati l-foqra u jkollok teżor fis-sema. Għaliex skont kif Ġesu għallem aktar kmieni, jgħidilna illi kunu mela perfetti bħalma missierkom fis-smewietu perfett. Il-liġi tiddomanda minna mhux l-aħjar li nistgħu nagħtu, tiddomanda minna l-perfezzjoni. Il-perfezzjoni mit-tnissil tiegħek f'ġuf ommok sakemm tieħu ħan-nifs il-perfezzjoni xejn inqas. U Ġesu allura baqa' ħanejdu hekk iroslu il-kamin, baqa' iroslu il-liġi. Ok, il-messaġġ ma għaddiex, tajtek ftit mandamenti u inti qed tippretendi li żammejthom, mela ħanaddu għat-tieni stadju. Indubjament iż-żagħżugħ kien ta' xi flus il-foqra jew il-karità kienet prattikata ħafna fost il-lut, kienet dover tagħhom, imma Ġesu jisfida biex jagħti kollox. U hekk ipartat l-Alla tar-rikkezzi għax kif nindunaw aktar tard meta dawar dembu telaq imnikket. Telaq qalbu sewda. Għaliex? Għax kellu ħafna proprjetajiet. Dak kien l-Alla tiegħu. L-Alla tiegħu ma kienx Alla ta' Abraham, ta' Iżak u ta' Ġakob. Il-ħalliq tas-sama u l-art. L-Alla tiegħu kien qed jafda fil-proprjetajiet u l-ġid li kellu. Kien qed jafda fih innifsu.
Ma Ġesu offrilu xi ħaġa wisq aħjar, ikollok teżor fis-smawiet. Il għaliex għandek kemm għandek teżor, hawnhekk jistgħu jitlu l-ħallelin u jċaħduk minnu. Imma teżor fis-smawiet, teżor għal dejjem. Teżor għal dejjem. Il-teżor fis-smawiet li hawnhekk jissinifika s-salvazzjoni bil-benefiċċji kollha tagħha. Kemm f'din il-ħajja kif ukoll fl-ġejja. Imbagħad finalment Ġesu jgħidlu u ejja segwini. Ejja segwini. Intom dunaw, darba konna minna studju pjuttost fit-tul dwar kif nitkellmu man-nies. U kemm nisbaljaw jekk ngħidulhom Alla jħobbok u għandu pjan famuż għalik. Għax inti fejn taf x'għandu. Moħħu Alla għal dak il-persuna. Le, Alla jridna nsegwu dan il-pattern ta' evanġelizmu li jagħtina Ġesu hawnhekk. Nibdew minn Alla. Minu Alla? Minu Alla? Ħana, x'idea għandek dwar Alla? Minu Alla għalik? U tibda tisma' l-ereziji. Tibda tisma' l-ereziji. Alla u n-natura hija Alla. Min kollox jgħidulek. Qed tifhem? U allura l-ewwel qabel kollox ikkonfrontom bir-realtà dwar Alla tal-Bibbja. Alla l-ħaj u veru. Imbagħad il-liġi tiegħu. Alla ħalaqna responsabbli lejh u għalhekk tagħna l-liġi. Biex jurina li ħajjitna mhix tagħna u mhux nagħmlu biha rridu. Irridu infassluha u ngħixuha skont id-dawl tar-rieda u l-qdusija tiegħu. Imbagħad inkellmuhom dwar is-soluzzjoni li Alla provda fi bnu Ġesu. Għalhekk Ġesu qallu ejja u segwini. U l-indiema u l-fidi. Issa, Ġesu meta ikkonfrontaħ bil-liġi, kull darba bil-liġi, biex iġelu jirrealizza li hu mitneb u jeħtieġ jindem. Frattant naraw kif din is-salvazzjoni offruta minn Ġesu hija riġettata. Malli ġuvnot sema ta' diskors tal-imnikket, għax kien wieħed li kellu ħafna proprjetajiet. Sewet qalbu diżappunta ruħu. U baqa marċifiex il-ħajja eterna illi min għalih kien qed ifittex. Rrid jaqdi lill-Alla u lix-xitan. In-nies hekk huma. Jidu pjaċir tidħol f'diskursat magħhom dwar Alla, pero għara ma s-semmilix l-indiema u għara ma s-semmilix il-ċaħda tagħna nfusna u l-irfieħ tas-salib. Dar-raġel qed jaqdi l-Alla u lill-Mammona. Ried minn għalih li salva u jibqa' jaffeċ fid-dnub sigriet tiegħu. Din hija trappola illi ħafna nies jinsabu fiha. Għazzażuħ il-prezz kienu għoli wisq. Kien marbut ma' ġidu u edha l-ġidu bħala Alla tiegħu u ma kienx lest li jitilqu. Beda biex jieħu parir mingħand l-aqwa għallim. Però jiena issa ġbajt ninnuta din. Ħafna nies li ġwal għandi biex jisaqsuni parir, mhux vera jkunu jridu parir. Ikunu jridu li jien naqbel magħhom fil-ħaġa li jkun beħsibhom jagħmlu. U dan ir-raġel hekk kien, forsi kien sinċier, forsi kellu l-kurzità, forsi kien vera mqanqal biex x'għandi nagħmel biex ikolli l-ħajja eterna. Però x'in irċieva risposta ta' bissier. U telaq. Ir-raġel telaq imnikket il għaliex ma kienx lest illi jabbanduna it-teżor tiegħu biex jikseb teżor aqwa. Teżor illi Ġesu jsemmi fi waħda mill-paraboli ċkejknin imma tant sbieħ tiegħu. Dak ir-raġel qiegħed jaħrat u jsib tat-teżor fl-għala u bil-feħ l-qabdu mar u bieħ kull ma kellu biex jakkwista dak it-teżor. Il-żagħżugħ ma kellu ebda idea tal-valur infinit
illi hemm fi Kristu fis-saltna tiegħu. Ried il-ħajja eterna bħala proprjetà, bħala barka ekstra mal-barkiet li kellu tal-ġid u tal-rikkezzi li kellu. Jgħidu li jekk mur tkellem xi Indjani, l-Indjani jemnu ħafna l-lat, u tkellmu dwar Ġesu, jisimgħu bil-interess kbir, u x'intlasti imorru jagħmlu statwa ta' Ġesu u jżiduha mal-allat, mal-ħafna allat l-oħra li jkollhom fid-dar tagħhom. Qed tifhem? Da żagħżugħ hekk ried ikollha ħajja ta' dejjem, imma mal-rikkezzi tiegħu u mat-tjieba finta li kellu wkoll. Ovvjament, ma jistax ikun. Ġesu prova ġielu jirrealizza biex jieqaf qim il-forza governattiva f'ħajtu, il-possedimenti kontrana tiegħu ħafna nies huma maqbudin f'din ix-xibka rrieda li jaħsbu li jekk għandi biex nixtri, għandi kollox. Allora x'oqosni? U għal-każ ta' ħafna. Huma reliġjużi imma mhumiex reliġjużi biżżejjed hekk li jikkonvertu ġenwinament. Dan raġel kien reliġjuż. M'hemmx dubju, kien bniedem reliġjuż imma ma kienx reliġjuż biżżejjed. Għax kieku kien reliġjuż biżżejjed, kien jisma' l-parri li taħt Ġesu. Kien isegwi it-tagħlim ta' dak li hu nifsu sejjaħlu għalliem. Mela, bażikament, hemm żewġ modi illi l-Bibja tippreżentana jekk trid issalva. Rumani 10 tispjegahom sewwa. Rumani 10 vers 5. Mosè jikteb dwar il-ġustizzja bbażata fuq il-liġi. Trid inti tkun ġust quddiem Alla bil-liġi? Hawnhi. Il-bniedem li għamilha se jgħix biha. Issa jgħidu liema bniedem għamilha l-liġi. Liema bniedem osserva l-liġi bla falliment, bla ebda eċċezzjoni minn ġurnata għall-oħra, tul ħajtu kollha. Imma l-ġustizzja msejsa fuq il-fidi hawnhi illi inti tkun sewwa ma' Alla għax sempliċement qed tafda mhux fik innifsek imma fis-Salvatur Ġesu. Din il-ġustizzja msejsa fuq il-fidi tgħidlek, tgħidx f'qalbek minn se jitla' fis-sema, mhux bil-ħila tiegħek, mhux bl-avventuri tiegħek, mhux bil-kemm kapaċi tagħmel int. Jew min se jinżel fl-abiss jiġifieri biex itella l-Kristu mill-imwiet. Kristu diġà huwa imqajjem mill-imwiet. Ix-xogħol tal-fidwa diġà seħħ. Alla diġà għamel kollox. Int trid tammetti li m'inti kapaċi tagħmel xejn u kollox huwa provdut għalik u allura inti kemm tħaddan bidejn vojta is-salib ta' Kristu. Il-kelma jaqribek fuq f'ommok u f'qalbek. Jiġifieri il-kelma tal-fidi li qed nipproklamaw. Li jekk tistqad f'ommok li Ġesu huwa s-sit u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, int se tkun salvat. Għax bil-qalb wieħed jemmen għal ġustifikazzjoni tiegħu. Biex inti issir sewa Alla, biex inti Alla jiddikjarak ġust qudiemu, tittemmen bil-qalb u bil-fom wieħed jistqar għas-salvazzjoni. Ġesu seta' wieġeb il-mistoqsija tal-ġuvnot x'għandi nagħmel biex ikolli l-ħajja eterna. Sempliċi seta' qallu mhux tafta fija. Perku qallu hekk mingħajr ma kellmu dwar minnu Alla, mingħajr ma kellmu dwar il-ħtija tiegħu u l-kundanna li kien saf fiha. Taħseb li kien jafta fih? Le, għaxxejn. Trid tħoss il-bżonn għalhekk Ġesu qal jiena ġejt mhux għal minnu b'saħħtu imma l-morda. Ġejt biex infejjaq il-morda, il-dawk li jafu li huma morda. Altrimenti l-Evanġelju jinstema' qisu kliem bla sens. Kliem bla sens. Dawk li huma milquta mill-ħażen tagħhom stess, dawn imbagħad jaraw f'Ġesu is-soluzzjoni perfetta. Il-liġi mela tipprepara t-triq għar-riċeviment tal-Evanġelju. Alla biex ngħidlek iwittilna triq billi l-ewwel jurina illi fina nfusna m'għandniex kapaċi.
Imma wieħed kapaċi, Ġesu, is-Salvatur li miet u reġar xoxta u li qiegħed fuq l-eminja Alla jinterċidi għalina. Luteru għarafa sew id-distinzjoni bejn il-liġi u l-Vanġelu, isimgħuh. Il-leħen tal-liġi iwerwirna għax itambar f'widnejna mid-dinbin komdi it-tema f'nofs dil-ħajja fuq l-art ix-xibka tal-mewt iddawwarna. Iżda l-leħen tal-Vanġelu iferraħ lil midna imwerwer bil-kanzunetta ferriħa f'nofs il-mewt ċerta il-ħajja fi Kristu itana. F'nofs il-mewt ċerta aħna bħala mid-dinbin mejtin qudiem Alla, imma f'nofs dil-mewt ċerta il-ħajja fi Kristu hija tagħna bil-fidi. U mhux darba jew tnejn inkantaw ċertu entużjażmu illi hemm jattama tagħna. F'Ġesu illi u nnifsu refa' dnubietna f'ġismu fuq l-għoda biex aħna mejtin għaddu b'ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu aħna konna mfejja. Waħda mill-għanijiet li nkantaw Horatio Bonar li kien pastor fis-seklu 19. Mhux x'għamlu dan l-idejn. Mhux hekk issalva r-ruħ. Mhux kemm issapportejtu ħdimt għax l-Alla xejn m'għanduh. Mhux x'nagħmel jew x'inħoss jaqla l-paċi mas-sit. It-talb l-indiema u karità tad-dnub lejn il-pis. Ħidmietek biss mulej, twarrab dal-pis qalil u demmek u ħaruf iġib is-sliem malla l-missier. Imħabtek lejja sit, mhux tiegħi lejk fed-dej, tnissel fir-ruħ tranquillità kemm issa u għalli ġej. Lejk nirrikorri jien, fuqek nistrieħ Ġesu u bla temtim nindirizzak int tiegħi Salvatur. Keċċa d-dubju s-salib u f'qabrek tvint biżgħat u ħsibijiet ta' diqa u dell u magħhom kull ansjetà. Infaħħar l-erf divin li tani lil Ġesu. U jafni sew u jien ukoll il-ferħ dawl tiegħu. Salvani minn ġolqieħ, jagħtini maħfra b'xejn, inħobb għax ħabni l-ewwel hu, ngħix biss għaliex jgħixu.